Il-messaġġ tiegħi illi m'hemm xejn illi huwa valenus, m'hemm xejn illi ħanieħdu darba u fottini. Il-problema tkun fl-esaġerazzjoni. Kellimna kemm il-darba illi Kollox xuf il-kwantità l-kwantità. Wieħed milli wassal għall-obeżità huwa l-fangar kemm fl-ikel u kemm fis-soft drinks. Però ma jfissirx għax hawn anke messaġġi illi ta' parsi huma ħelti huma ħelti xejn. Jgħidlek pereżempju id-demonju huwa il-carbohydrates, it-sokkor. Mela huma jagħtu l-messaġġ li ma tieħu xejn minn dawk. Imma mbagħad orrajt taqbad xi fliexku żejt ta' żebbuġa jew banju bih. Jew tintefa' kollox kaloriji. L-esaġerazzjoni l-fangar f'kollox ħażin għax jekk jiena qed niekol aktar milli qed naħraq jiena qed inkompli nżid ix-xaham. Mela kemm importanti li nżid l-eżerċizzju biex anke jekk jien għandi problema ta' iffangar għajt nagħlaq dak il-giet kemm qed naħraq u kemm qed tajjeb. Sinjuri, aħna semmejnik, ta' ħafna semmejnikom iva. Min jaf xed jiekol ma il-festi u taf xinti daqqat taqla xi biċċi ċokolatini, daqqat Kien ta' ċokkolata jiena kien. U jiena fil-fil bdeni kolom, dik niftakar fikom. Mela, għamletu l-mara Imma importanti li aħna jiena u Matteo aħna healthy u inna healthy għal ħafna żmien. Ġismek jurik. Slice wieħed huwa biżejjed. Anke jekk tikoll daqsxejn iktar, naqqas ikollok abtit tagħmel għall-ġurnata ta' wara. Ġismek jurik. Dak li jiġri ta' U maħniex qed ngħidu oħra dik, maħniex qed ngħidu dak li jkun għandu jagħmel bħalna għax aħna qegħdin nagħtu hawn informazzjoni. Dak li jkun speċjalment min għandu kundizzjonijiet mediċi u jieħu mediċini jitkellem mat-tabib u li qed ngħidu wkoll li għalina jaħfef għax aħna drajna. Mela lil min jixtieq illi anka jagħmel pass il qudiem infakru illi l-bidu aktar jibes aktar ma jgħaddi żmien aktar ħatidra. Proset. Tara xed jgħidulek Morales u Grasso? U għal dik